Jiddispjaċini iżda l-gvern għandu jieqaf jikdeb dwari. Hekk iddikjara x-Shadow Minister Jason Azzopardi fis-qarrija fid-dawl ta' rapport li għamel mal-Pulizija għall-ġurnalisti tal-Midja Laburista li kienu qed jiffilmjaw u jippruvaw jieħdu l-kummenti barra l-uffiċċju legali tiegħu. Fil-waqt li stqarr li m'għandux diffikultà jiskuża ruħu għalli għamel, Jason Azzopardi nnota kif kull min jipprattika ta' avukat jaf li l-klijenti tiegħu ħafna drabi ma jkunux iridu jikxfu l-preżenza tagħhom anke minħabba temi sensittivi. Jason Azzopardi qal li l-preżenza tal-Midja Laburista għat-tieni darba f'xahar qed turta lil numru ta' klijenti li m'għandhomx jasom mistrieħa bil-privatezza tal-appuntament. U rrefera wkoll għall-fatt li żewġ avukati fl-uffiċċju legali tiegħu wkoll innutawlu dan il-fatt. Ix-Shadow Minister qal li fl-istess ġurnata tar-rapport informa lill-Pulizija li kienet jirtira r-rapport fil-waqt li sostna l-impenn tiegħu li jaħdem u jistinka favur Midja ħilsa li tkun hemm biex iżżomm lill-politiċi kontabbli għalhom ilhom. Dwar il-każ tal-Lavembra u Jason Azzopardi tenna li m'għandux jaħbi f'dan il-każ u f'kull każ ieħor li ġie attakkat bih mill-Midja Laburista fl-aħħar 4 snin. Tantu hekk li kull bużieqa li pruvaw jonfu l-Partit Laburista u l-Ministru Owen Bonnici kollha nfaqgħu f'wiċċhom. Ix-Shadow Minister fakkar kif sal-ġimgħa li għaddiet stess u wieġeb il-mistoqsijiet kollha waqt il-programm id-disset u Xara Bank, kif ukoll intervista ma' The Malta Independent fil-waqt li aċċetta s-sedina wkoll għall-programm Extra. Dan al-kontrarju taħt ieħor li jażel li jaħrab mill-emergency exit jew jibżajr għal sfida għal dibattitu mal-kap tal-Oppożizzjoni temmet tajt l-istqarrija.